Bil-Ministri tiegħu warajh il-Prim Ministru Lorenz Gonzi indirizza konferenza tal-aħbarijiet f'Kastilja ftit tal-ħin wara l-vot fil-Parlament illi waqqa l-Gvern. Lorenz Gonzi qal li tlieta filgħodu fid-9:30 ser ilaqqa l-Kabinett u wara ser imur għand il-President f'laqgħa li hija skedata għall-10 ta' filgħodu. F'din il-laqgħa l-Prim Ministru qal li ser jagħti parir lill-President biex ixolli l-Parlament fis-7 ta' Jannar, kif ukoll biex isejjaħ elezzjoni fid-9 ta' Marzu. Mistoqsi jekk għandux dispjaċir li baqa' għaddej minkejja diversi voti mitlufa u dikjarazzjonijiet ċari li l-budget ma kien ser jgħaddi, Lorenz Gonzi qal li ma jiddispjaċih xejn. Qal ukoll li Franco De Bono huwa relevanti. U ma nafx hekk għandek xi regrets. Xejn. M'għandix reazzjoni, Franco De Bono huwa irrilevanti. Sija biss wara l-vot ta' sfiduċja fil-Parlament kontra l-budget, f'Kastilja Lorenz Gonzi qal li l-aqwa tiegħu għadu ġej. Saqsejtni mistoqsija oħra. Le, ma nistrieħ xejn, issa ġej l-aqwa tiegħek. Lorenz Gonzi tkellem ukoll dwar dak li għamel il-Gvern tiegħu fl-aħħar 5 snin fejn iddikjara li l-Gvern tiegħu kien kiseb riżultati straordinarji. Nerġa' nirrepeti illi akkwistajna riżultati straordinarji. Il-Prim Ministru temm jgħid li skont huwa il-Partit Nazzjonalista jibqa' l-aħjar għażla.